Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li r-risposta li tal-poplu fit tmiem il-ġimgħa li għaddiet tfisser li ma jridx jaqaf nofs triq u se jibqa' miexi il quddiem. Għażilna l-pożittività fuq in-negattività għal Joseph Muscat li nnota kif dan il-poplu mhux se jħalli lil min jifirdu. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ma kienx sorpriż bir-riżultat għaliex idu fuq il-polz tal-poplu. Konna waħna kif jgħidu bl-Ingliż overwhelmed bir-riżultat. Kien riżultat illi huwa sabiħ wisq. Imma huwa riżultat li kien miktub. Huwa riżultat li ma jissorprendinix għaliex aħna mhux magħluqin f'xi torri tal-avorju, aħna ngħixu magħkom, ngħixu man-nies parti minnkom. F'diskors umli iżda determinat il-Prim Ministru ringrazzja lil dawk kollha li jorew fiduċja fil-Partit Laburista b'mod partikolari lil Lawċin. Kemm jingburi li wara li fl-2013 għall-ewwel darba fl-istorja il-Partit Laburista tella 3 deputati minn Għawdex minkejja li biftit ma konniex ksibna maġġoranza ta' voti, kemm jingbuli li darba mhux biss ksibna 3 deputati minn Għawdex imma ksibna maġġoranza assoluta ta' voti ġewwa Għawdex. Il-Prim Ministru kellu ringrazzjament għal kandidati kollha fid-distrett ta' Għawdex, fosthom l-eks Ministru għal Għawdex Anton Refalo. Jien nifhem u mhux ħanoqgħod nistaħba wara subajja li jista' jkun hemm diżappunti. Ix-xogħol ta' Prim Ministru qatt m'huwa xogħol faċli għax ittieħu d-deċiżjonijiet u trid toħodhom f'kull ħin u f'kull mument u ma tista' twaħħal f'ħadd xejn. U jien ngħidilkom buċċi mill-qudiem id-deċiżjonijiet kollha nerfa'hom jien. U nerfa'hom b'mod illi nemmen illi kulħadd kellu rwol f'dan ir-riżultat u kulħadd għandu rwol f'dan il-gvern għas-snin illi ġejjin. Dan huwa l-bidu ta' kapitlu ieħor sabiħ fl-istorja ta' dan il-moviment, kapitlu ieħor sabiħ fl-istorja ta' Għawdex. Tkellem dwar kif marant il-kumpanija Betson fl-ewwel impenn tiegħu bħala Prim Ministru fejn ġab fix-xejn il-gidba ta' qabel l-elezzjoni li din il-kumpanija se titlaq minn Malta. Għalli issa jistenna inkjesta dwar l-akkużi fil-konfront tiegħu bilan li tinġib fix-xejn ukoll gidba oħra. Sens ta' ġustizzja illi ma jistax ikun u rridu nibagħtu sinjal li ma jistax ikun li f'kampanja elettorali tivvinta minn żniedek u mbagħad tippretendi li l-għada filgħodu jsoqgħod ma ġara xejn. Kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltà. Joseph Muscat qal li l-ġimgħa d-dieħla se jkun qed imur Brussell għal diskussjoni dwar is-saltna tad dritt f'Malta instigata minn membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista biex ikun hemm diskussjoni dwar Malta. Qal li dan hu test tal-Oppożizzjoni fejn wieħed irid jara hux se jerġgħu jitkellmu kontra Malta. Il-Maltin u Lawċin ħajkunu qed jiżnu klienkom biex jaraw jekk tallimtux mill-messaġġ illi qiegħed jibgħat b'mod ċar il-poplu li aħna nistgħu jkollna xi ngħidu bejnietna imma aħna il-koll Malta. Aħna il-koll Malta. Joseph Muscat tkellem dwar il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista u enfasizza l-ħtieġa li anki quddiem rebħiet bla preċedent kulħadd iżomm saqaħ mal-art. Hawn tkellem ukoll dwar il-bżonn tal-għaqda. Kull min veru jemmen f'dal moviment m'għandux jibda jirraġuna bl-aħna u l-huma. Kull min jemmen f'dal moviment irid jagħti lid tal-ħbiberija. Saħansitra qal li anki hu lest jaħdem ma' Simon Busuttil minkejja l-gideb fuqu, għaliex l-azzjonijiet tiegħu għandhom ikunu fl-interess tal-pajjiż. Żied li dan se jagħmlu bil-fatti u mhux bil-kliem. Id-diskors tal-ftuħ tal-Parlament mhux se jkun wieħed politiku, iżda se jkun iffukat fuq l-għaqda.
Qal li minkejja l-isfida parlamentari li kien hemm, il-Gvern se jistieden l-Oppożizzjoni tinnomina deputat Speaker u qal li kif jerġa' jiftaħ il-Parlament jibdew diskussjonijiet biex malajr kemm jista' jkun jinħatar kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Intant fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru riafferma twemmin tiegħu li l-aqwa żmien għal pajjiżna għadu ġej. Jekk nuru l-viżjoni għal dal-pajjiż, jekk nuru li verament irridu nibdew kapitlu ġdid, jekk nuru li verament aħna l-kol Malta, allura hemmhekk iva l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.